Analiżi ta' statistika dwar il-każijiet ta' suwiċidji li seħħew f'dawn l-aħħar 11-il sena li saret mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali turi li f'Malta jseħħu medja ta' 2 suwiċidji fix-xahar. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali ppubblika din iċ-ċifra s-Sibt li huwa l-Jum Dinji tal-Prevenzjoni tas-Suwiċidju. L-Uffiċjal għall-Komunikazzjoni tal-Uffiċjal tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Gertrude Buttigieg, qalet lil One News l-uffiċċju qed jikkollabora mal-Akkademja tal-Pulizija sabiex jingħataw taħriġ li huwa essenzjali fir-rigward tal-prevenzjoni tas-suwiċidju. Sissa ingħataw taħriġ madwar 100 rekluta, naturalment dan huwa l-bidu, biss inħoss li dan huwa eżerċizzju importanti ħafna kemm fil-ħidma tagħhom kif ukoll għalihom personali. Gertrude Buttigieg saħet fuq l-importanza li wieħed jibda jissensibilizza ruħu fuq dan is-suġġett minn età żgħira. Barra minn hekk fakret li hemm diversi modi kif wieħed jista' jsib l-għajnuna, fosthom it-tobba tal-familja u ċ-ċentri tas-saħħa fost oħrajn. Servizzi jeżistu diversi. Jeżisti servizz l-emerġenza fejn wieħed jiġi referut għal tim speċjalizzat ma jfissirx li wieħed jiddaħħal l-isptar imma minn hemmhekk permezz ta' dan it-tim jgħinu jara fid-diffikultajiet tiegħu u jerġa' jsib tama fid-diffikultajiet li jkun qiegħed jiffaċċja. Teżisti wkoll għajnuna għal qraba ta' persuni li tilfu ħajjithom minħabba suwiċidju u għal dawk kollha li tilfu xi kollega tax-xogħol minħabba suwiċidju. Permezz tal-għajnuna li teżisti, wieħed qatt ma jkun waħdu.